Id-daħla tal-Belt Valletta hija mimlija bini interessanti. Bini li jagħti indikazzjoni ċara tal-aħħar 450 sena ta' ħajja ta' din il-belt. Jekk nagħtu ħarsa madwarna naraw bini ta' kull daqs, għamla u funzjoni. Forsi wieħed jista' jibda jsemmi il-Knisja tal-Vitorja. Knisja li jingħad li kienet l-ewwel bini li ġie mitmum fil-Belt il-ġdida. Din il-Knisja kienet proprjetà privata tal-Grammastru Jean de Vallet. Matul iż-żmien ta' wara tkabbret aktar minn darba. Iżda wieħed jista' jgħid li din tirrifletti l-ewwel snin tal-bini tal-Belt Valletta. Faċċata tagħha hemm knisja oħra, din id-darba ddedikata lil Santa Katarina tal-Ixandra, knisja li kienet tappartjeni lil kavallieri Taljani. Inbniet ukoll fis-seklu 16, probabbilment fuq id-disinn tal-Perit Malti Ġlormu Kassar. Il-Knisja kellha diversi żidiet mal-bini oriġinali u nafu fi żgur il-ħidma tal-Perit Romano Carapecchia. Fl-istess inħawi nistgħu naraw ukoll parti mill-Berġa ta' Kastilja. Oriġinarjament inbniet fis-seklu 16, iżda mbagħad fis-seklu 18 inbniet il-Berġa l-ġdida, kif naraw llum. Fuq wara tal-Knisja tal-Vitorja u jiddomina l-inħawi naraw it-Torri Kavallier ta' San Ġagbu, opra ta' difiża li nbniet lejn l-aħħar tas-seklu 16. Dan nistgħu narawh minħabba li hemm l-arma tal-Grammastru Verdal, li għalkemm hija mħassra sew, xorta jidhru dettalji li juru il-kappell ta' Kardinal, xi ħaġa li l-Grammastru kien. Taħt is-swar tat-Torri Kavallier hemm imbagħad funtana li oriġinarjament kienet twaqfet bħala parti mill-proġett tal-akwadott illi wassal l-ilma mill-inħawi tar-Rabat u l-Imdina lejn il-Belt Valletta. Dan seħħ fil-bidu tas-seklu 17, fi żmien il-Grammastru Alov Dewinjakur. Inħallu issa il-bini li nbena fi żmien il-Kavallieri u naraw żewġ binjiet illi jmorru lura għal perjodu tas-seklu 19. L-ewwel ma kien inbena f'dawn l-inħawi kien it-Teatru Rjal. Naturalment, illum il-ġurnata m'għadux kif kien sa qabel it-tieni Gwerra Dinjija. Iżda partijiet mill-istruttura għadha tidher u għalhekk tagħtina indikazzjoni tal-istil arkitettoniku. Ftit ta' snin wara, faċċata tal-istess teatru, inbena palazz imdaqqas sabiħ u imponenti. Dan huwa magħruf kemm bħala l-Palazz Ferrerija, kif ukoll il-Palazz Buttigieg Franzija. Dawn iż-żewġ binjiet inbnew fit-tieni nofs tas-seklu 19 u għalhekk naraw li l-istil arkitettoniku inbidel minn dak li mdorrija naraw u nassoċjaw mal-perjodu tal-Kavallieri. Minħabba t-tiġrif li seħħ matul it-tieni Gwerra Dinjija u fl-istess ħin l-iżvilupp maġġel tas-soċjetà Maltija, kien hemm diversi tibdil f'dan l-inħawi wkoll. Fis-sebgħinijiet inbena blokk sħiħ ta' appartamenti kif ukoll ta' ħwienet. Dan għadu wieqaf sal-ġurnata tal-lum. L-aħħar żviluppi seħħew mal-bidu tal-millenju l-ġdid. Dak li kien magħruf bħala Bieb il-Belt twaqqa. Bieb li kien imur lura għas-snin 60. Fl-istess waqt ingħata bidu għar-riabilitazzjoni tal-fdalijiet tat-Teatru Rjal. Minflok ma tħalla kif kien, inbidel f'teatru miftuħ. Bekk, bini li nbena fis-seklu 19, imġarraf fis-seklu 20, spiċċa biex kien riabilitat fis-seklu 21. Ma' ġenbu nbena wkoll il-Parlament, xogħol tal-Perit Renzo Piano. Bekk f'dawn l-inħawi naraw bini li jibda mis-seklu 16 fil-bidu tal-bini u l-ħajja tal-Belt Valletta u jkompli sejjer lejn is-seklu 21. Dan kollu juri kemm il-Belt Valletta hija ħajja.